especially the patients. Our patients will have the most modern treatment. They will be treated the way the future generation will be treated, like something in the past antibiotic was something we saved the lives. Now maybe a future computers and AI with our help will save the patients. And for Malta itself, it's bring up new brains, bring up a lot of people, a lot of investment in the startup companies which eventually bring income and economic value to the country. Dawn kienu l-kliem ta' Predrag Andrejevic, kirurgu li kien preżenti għall-akbar konferenza tas-saħħa f'pajjiżna MedTech World Malta. F'dan l-isfond huwa saħaq kif il-viżjoni fit-tul ta' Malta fir-riċerka, il-kura tas-saħħa u l-innovazzjoni qed tibni pedament b'saħħtu għad tkabbir futur. Dr. Andrejevic żied li permezz ta' investiment konsistenti u strateġiku, Malta tpoġġi lilha nnifisha bħala mexxejja kompetittiva fir-reġjun, kapaċità tira riċerkaturi, professjonisti u kumpanniji innovattivi. F'din il-konferenza li tqasmet fuq 3 ijiem tħabbar ukoll li l-Cancer Research and Innovation Hub Malta ġie rikonoxxut uffiċjalment bħala European Cancer Mission Hub, pass storiku li saħħaħ l-irwol ta' Malta fix-xena Ewropea tal-ġlieda kontra l-kanċer. Waqt id-diskors tiegħu is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zzopardi-Tanti enfasizza li biex jinħolqu soluzzjonijiet mediċi konkreti hemm bżonn kollaborazzjoni dejjem tikber bejn il-Gvern, l-Akkademja u l-Industrija. Il-Professur Christian Sherry ħabbar ukoll żewġ inizjattivi ġodda għar-riċerkaturi, il-Young Investor Award u s-servizz ta' rifużjoni tal-pubblikazzjoni Open Access intiżi biex isaħħu l-eċċellenza xjentifika u jiffaċilitaw il-pubblikazzjonijiet tar-riċerka Maltija. U allura se nippruvaw ngħinu fil-publications ta' riċerka li qiegħda fuq il-kanser, ovvjament għandna fuq il-kanser qed nitkellmu lil kull min jippubblika. Mela min ippubblika mill-ewwel ta' jannar li għaddalaw jista' japplika għal dan, itina fejn ġie ppubblikat skont il-ġurnal, jkunu ġurnali ta' ċertu fama mhux xejn, u għandna ammont ta' flus nistgħu ntuhom biex ngħinuhom ħadaw il-publications.